Fl-isptar għamlulu festin żgħir u saħansitra banner bil-kliem Goodbye Mason. Mason li prattikament għadda l-ewwel 7 xhur ta' ħajtu jgħix fi sptar fl-Ingilterra. Issa iċkejken Mason jista' jkompli ħajtu barra mill-isptar u mal-familja tiegħu f'appartament ta' Puttinu f'Satin. F'Marzu li għadda iltqajna ma' Daniela, Mason, li ddeskrivitilna l-kundizzjoni ta' Bina. Fi ftit kliem li meta jorqod jinsa jieħu nnifs u għaldaqstant jirriskja li jitlef ħajtu. Issa spjegatilna l-avvanzi fil-kundizzjoni ta' Bina e kif għal-bidu ma kinux konxi ta' kemm Mason kien dipendenti fuq il-magna tan-nifs. Minn meta twilet Mason aħna qatt ma bsarna li jista' jkollu ħajja normali, kien hemm ċertu biżgħat jekk hux ħajkun tifel jista' jilgħab jkollu ħajja tajba jiġri u jilgħab, però grazzi ta' ħanin għal dawn ġew ikkonfermati li Mason jista' jagħmel dan l-affarijiet. Sinjor qod xorta ovvjament il-bżonn jitlob li nqabduh mal-magna, però qiegħda nagħmluh ġo ambjent tad-dar allura l-affarijiet huma ħafna aħjar. Biex setet isseħħ din il-bidla, Daniela u Malcolm, Missier Mason, kellhom jingħataw taħriġ apposta kif iqabdu lil binhom mal-magna. Daniela spjegatilna li Bina se jkollu bżonn il-magna prattikament għal ħajtu kollha, imma ma' żmien il-kundizzjoni għandha titjieb, anke għal fatt li ma' żmien ikun jista' jifhem u stess il-kundizzjoni tiegħu u jkun hemm kontroll ikbar fuq l-irqad. Ma' żmien Mason jiġi jiddependi jinqas fuq il-magna, jikber, jissaħħaħ u mbagħad ikun hemm forsi ċans li nitkellmu ovvjament mat-topa u naraw x'jista' jsir eżatti biex inkunu nistgħu ninżlu lura d-dar. Spjegatilna li ħajjithom inbidlet ta' taħt fuq u llum Mason u l-bżonnijiet tiegħu huma l-ogħla priorità. Fuq kollox, Daniela tħares lejn Bina bħala eroj. Eroj li minkejja li għadda minn 3 operazzjonijiet fis-7 xhur kien ilu mwieled, baqa' jitbissem. Taqsamlek qalbek, ġifieri naraħ jidħol fil-kamra tat-teatru jitbissem u jqum u jerġa' jitbissem, ġifieri dik xi ħaġa li għalija nammiraħ ħafna x'qasjin bħala ommu ma għaddejt milli għaddaw, ġifieri nammiraħ li ta' żgħira għaddej minn dan kollu u xorta jqum jitbissem u jilgħab u tifel vera ferrieħi. Fl-aħħar nett Daniela ringrazzjat lil dawk kollha li tawhom l-appoġġ fosthom il-familji tagħha u ta' Malcolm, Puttinu Cares u dawk kollha li bil-messaġġi tagħhom qawwewlhom qalbhom f'din il-mixja li mexjin flimkien ma' ċkejken binhom.